6 snin ilu mara anzjana kienet informata mill-professur tal-isptar li kellha bżonn operazzjoni għaliex fir-koppita kellha l-għada minfarrak. 2 u nofs wara, infermiera kienet ċemplitilha u saqsieta jekk għadix imħajra biex tagħmel l-operazzjoni. Għalfin tagħdek bil-ħsieb li tagħmilha. Qed ingħid żgur li għandi bil-ħsieb nagħmilha. Dak iż-żmien kont miġuwa ma mhux bħalma jien issa. Minkejja l-anzjana qalet li ridet tagħmel l-operazzjoni mill-aktar fis possibbli, għaddew 3 snin u nofs oħra u baqgħet sal-lum ma samat xejn mill-isptar biex fl-aħħar sigħat ġiet informata li l-każ tagħha m'għadux fil-waiting list. Issa bqajt qatt ma smajt xejn u ċempildat li kollox. Għalli hawn m'intix imniżla, għandi l-biljett ġifieri li kont l-isptar. Għalli m'intix imniżla. Wara 6 snin tistenna, il-mara ma tafx kif ser issolvi l-problemi fil-koppita li mhux qed iħalluha tgħix ħajjitha b'mod normali. Kważi qbatlik bijax illum vera kienet waħda kbira kont miġuwa. Miġuwa ħafna. Illum vera disprata, illum ma qasamil xejn, vera disprata kont. Ma nkunx nista' nimxi. Sa Marzu ta' din is-sena kien hawn 1056 persuna jistennew biex issirulhom knee replacement. Dan meta fl-2004 kien hemm 950 persuna jistennew għall-istess operazzjoni. Jiġifieri f'7 snin kien hawn żieda ta' aktar minn 1000 persuna fil-waiting list għal din l-operazzjoni.